It-tnejn filgħodu fil-qorti raġel ta' 44 sena metta l-istupra li 3 uliedu bniet. Huwa beda jistupra 2 minnhom meta kellhom 11 u 12 sena. Il-każ beda meta il-missier qal lil waħda minn uliedu ta' 12 sena biex tmur miegħu jara xi PlayStation. Iżda minflok il-missier ħal il-bintu f'bar fejn siker u wara stupra bi vjolenza f'kamra. Wara dik id-darba stupra 3 darbiet oħra u waqaf biss meta t-tifla ħasbet illi setat kienet ila. Wara dan il-każ ir-raġel dar għal bintu ta' waraja. Dan il-każ dam għaddej 3 snin bit-tifla xi kultant tkun stuprata anke darbtejn f'xahar saħansitra fil-karozza ta' missiera. Il-missier imbagħad dawar l-attenzjoni fuq bintu iż-żgħira lil din stupra numru ta' drabi, fosthom anke meta kienet qed tirkupra minn operazzjoni. Il-missier kien jeddet li 3 uliedu u jġelhom iweduh li ma kienu ser jgħidu lil ħadd. Kien biss meta ż-żewġ tibniet iż-żgħar fetħu qalbhom ma' xulxin li skoprew li għaddew mill-istess dbatijiet u li anke oħthom il-kbira għaddiet mill-istess esperjenza. Wara li ammetta ir-raġel intbagħat 10 snin ħabs u weħel multa ta' 3,100 euro.